Nilqawkom eżis aħwa ta' River of Love daw kollha li tissegwuna fuq YouTube, Facebook u forsi anke fuq televiżjoni. Grazzi tal-li kontu magħna taraw dan il-messaġġ li żgur ħajkun ta' barka li kom ibqgħu hemmhekk u rċievu il-kelma tal-mulej mingħand il-mara tiegħi Marjella Ester Manxe. Xorta sbiħ ħafna la volja bil-maskri, sbiħ kontu, sbiħ tibqgħu minn barra u anke minn ġewwa. Amen. Halleluja. Tistgħu tpoġġu bil-qiegħda. U nibdew daqsxejn b'istorja żgħira kif tafu li nħobb ngħidilkom ċekta żgħira. Mela kien hemm tfajla u kienet ilha tistenna raġel. Snin twal. U kienet tajt meta ġejda u titlob u tistenna u telala. U għamlet il-ħażin u qalet issa mmur għand fortune teller. Dik tgħidli l-verità żgur. Dik żgur tista' tgħidli x'se jiġri minni u fejn hu r-raġel ta' ħajti. U meta marret għandha l-fortune teller, insomma, di bdiet tħares leha u hekk tħares leha l-karti u tgħidilha tibżax. Is-sena d-dieħla qed nara li se jkollok 3 proponimenti għaż-żwieġ, mhux wieħed qaltilha 3. Ħarset leha, qaltilha kemm minn giddieba ħil il-fortune teller, giddieba, kif qed tajjarni giddieba? Qaltil int ma tafnix, qaltilha x'in jiġi l-ewwel wieħed mill-ewwel naħtfu niżewweġ. Anyway, nirringrazzjaw l-Alla li aħna ma nibbażawx fuq il-fortune teller ħattuha. Iċċajta, għax bajtu li ċassati. Mhux soltu tagħkom. Nirringrazzjaw l-Alla li aħna mhux fuq il-fortune tellers nibbażaw. Nirringrazzjaw l-Alla li aħna nibbażaw fuq il-Mulej Ġesu u fuq ħadd iżjed għall-futur tagħna għax dak huwa l-isbaħ għażla u mhux l-għażla tagħna għax l-għażla tagħna tkun imgerfxa u mfarka. Amen. Alleluja. Għax ma tiftħux daqsxejn il-kelma u se noħodkom f'Ħabakuk illum, mhux soltu noħodkom hemmhekk, Ħabakuk. Il-kelma ta' Ħabakuk 3 vers 18. Li tgħidilna hekk. Il-mulej sidi huwa l-qawwa tiegħi. Riġlejja jagħmilhom li bħal ta' ċrif u fuq l-oljiet joħodni. Mela kemm minnkom kontu hawnhekk meta l-aħħar preaching li kont għattilkom kemm inħobb immur fuq l-oljiet biex nisma' il-leħen tal-mulej ikellimna ħalli mbagħad nista' ngħaddilkom l-ikel. U bqajt nagħmilha u hawnhekk hawn miktub illi il-mulej sidi u qawwa tiegħi għaliex riġlejja jagħmilhom bħal ta' ċrif. Għaliex iċ-ċerfa hija annimal li bil-Ingliż jgħidlek il-kelma she pants for the water. Jiġifieri tmur u tfittex l-ilma. U l-mulej Ġesu tagħna jgħidilna li jiena l-ilma tal-ħajja. U għalhekk il-mulej jistidilna llum biex jagħmlilna is-saqaj metaforikament sewwa bħal ta' ċrif biex permezz nersqu lejn l-ilma. U jalla itina dik il-grazzja illum. U meta mort nagħmel paċrif, nitla fuq l-oljiet tal-mellieħa tafu intom li jiena oriġinarjament mill-mellieħa u nħobb immur ħafna f'dawk il-partijiet postijiet fejn ma tantx imorru n-nies u nfittex wiċċ il-mulej. Darba fl-ispirtu tiegħi ħassejt il-mulej tani metafora. Tafu intom li meta Ġesu Kristu kien fid-dinja kien jitkellem ħafna bil-metafori, jagħmel simbolu. U llum ġibtilkom xi ħaġa mill-oljiet tal-mellieħa. U ħanurijilkom. Kulħadd qed jara din acorn. All right? Li skoprejt li dil-acorn bil-Malti laqas kont naf x'jgħidula. Anzi, jgħidula ġandra l-oriġini tagħha skont il-Google ma' min qed jgħidli prinjola. U meta kont hemm fuq, insomma tluqgħu jien mulej kellimni, għajdli fuq xi xtridni nkellimhom, ħalli nobdi u nagħmilha, waqgħet bis-siġra di ħdejja. U x'inqbatta, ħassejt fl-ispirtu tiegħi il-mulej jgħidli mur u kellimhom fuqha u fittex fuq il-funzjoni tagħha. Issa jien hopeless fuq affarijiet tal-ġnien, hopeless fuq affarijiet tas-siġar, mhijiex il-professjoni tiegħi u ma nifhimx. U mort fil-Google laħwa. U bdejt infittex fuq din il-funzjoni x'tista' tagħmel biha. U interessanti ħafna li niskopru li din l-acorn hija użata ħafna biex isir il-kulur. Meta inti kollok libsa
forsi bajda jew xi ħaġa oħra u tittamela kulur ieħor. Li bl-Ingliż jgħidula dying, mhux dying tmut, dying DY, ġifier tafu x'qed ngħid. Tintuża għal kulur. Tintuża wkoll biex għall-ikel biex issir il-ħmira, biex isiru l-kejkijiet, biex isir il-ħobs u biex isiru affarijiet ta' ġina li inti tista' tollija u tikol biha. U dak il-ħin iftakart illi l-mulej mhux biss huwa l-ilma tal-ħajja u għalhekk iridna nkunu bħaċrif, imma il-mulej ukoll huwa il-ħobs tal-ħajja. U l-ħobs tal-ħajja jfisser li din bħalna, immaġina din hija inti, il-mulej iridek tutilizza, jiġifieri tutilizza ħajtek biex issir bħal Kristu li huwa il-ħobs tal-ħajja u tkun tista' tiekol minna inti u tagħti tiekol l-ikel lil dawk kollha li ta' madwarek il-mulej laqak li huwa l-ikel spiritwali. Però dafu l-aħwa wkoll illi il-ħmira bil-kelma tal-laturina u minn issa nidħol ħafna f'dettalji għaliex il-ħin qed ġmielu llum diġà 8:09, ħanatikom ftit salient points illum. Il-kelma tal-laturina li rridu noqogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej. Li l-ħmira tirrappreżenta wkoll id-dnub. Mela f'kelma waħda din il-ġandra l-acorn nistgħu nagħmlu biha jew id-dnub ħmira, jew nagħmlu biha il-frott, jew nkella l-aġina, l-aġna, l-għażla hija tagħna. U bħalma din nużawha biex nagħtu il-kulur, biex jagħti l-kulur xi libsa, hekk ukoll fil-ħajja tagħna aħna rridu inħallu lill-mulej jagħtina l-kulur. Għaliex il-kuluri spiritwalment jirrappreżentaw ħafna affarijiet u għandek ukoll li l-ewnet jagħmilna bojot bħas-silġ, righteousness, b'dak li jagħmel Kristu fuq is-salib. It-tieni net jagħtina l-kulur aħmar. Li l-kulur aħmar ovvjament jikkaverjana bid-dem ta' Kristu. U permezz tad-dem ta' Kristu aħna nistgħu nidru bojot bħas-silġ. Kuluri oħra llum semma saċerdotju irreali, il-pastor, huwa l-vjola. Li l-vjola tirrappreżenta propju li aħna saċerdoti mhux b'għemilna imma bil-grazzja ta' Kristu li għamilna hekk. U jekk titlu fid-dettall f'ħafna kuluri, nirrealizzaw ukoll li l-isfar huwa proċess ta' purità. Għandek il-kulur blu illi jirrappreżenta s-sema, jirrappreżenta li aħna celestjal tas-sema, mela l-mulej llum bħala introduzzjoni qiegħed jagħtina stedina di xi ħaġa differenti minn tas-soltu, hux veru, biex inħalluh fil-ħajja tagħna jagħtina il-kuluri spiritwali li hu jixtieq ikun iqtina biex ibiddilna ħalli permezz hekk u ikun kuntent bina. Amen. Dak u ħassejt fl-ispirtu tiegħi qed ngħaddihulkom. Nixrob naqra ilma u nkompli. Tistgħu wkoll tmorru. Illum għażiltilkom żewġ personaġġi u li daw iż-żewġ personaġġi ħankellimkom fuqhom għaliex ħanaraw kif jista' jkollna garanzija tal-ġenna. Min minnkom jixtieq jkollu garanzija li jmur il-ġenna? Tafu li fil-kelma tal-Alla għandna garanzija kif imorru l-ġenna. Però l-ewwel nett nixtieq ngħidilkom ħaġa illi f'din dinja sfortunatament il-bniedem ifittex ħafna informazzjoni. Informazzjoni fuq il-computer, nitalmu affarijiet ġodda, fuq il-Google, kif nidħlu fit-Teams, l-iskejjel, u iktar kemm nitalmu informazzjoni, iżjed niskopru affarijiet ġodda. Dik hija l-ħajja tal-lum. Però sfortunatament il-bniedem tad-dinja qiegħed jiskopri affarijiet materjali u mhux qed jiskopri l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja biex ikollu s-sodizza fi Kristu. Għaliex intom tafu bħali l-aħwa illi aħna bnedmin u ħanispiċċaw minn din-dinja. Veru? Kollek hemm aħna nistantikom garanzija li ħammutu minn din id-dinja l-aħwa. Però wara l-mewt, kif tafu intom u kif tajdilna l-kelma, hemm il-ġenna u l-infern.
U ħafna huma dawk in-nies li ma jagħtu każ ta' informazzjoni ta' xejn spiritwali u propju jibqgħu jgħixu ħajjithom bla informazzjoni ta' xejn u propju jispiċċaw sekonda tard li jmorru l-infern. Tkellimt ma' persuna din il-ġimgħa u qalli x'garanzija għandek qalli li teżisti l-ġenna u x'garanzija għandek li teżisti l-infern. Għatlu mhux jiena nista' ngħidlek, għatlu l-kelma talla turina fiċ-ċar din il-kelma, għallu l-kelma talla mhux il-bniedem kitibha, għalli issa pruvali da. Għatlu ħanajdlek siħbi. Għatlu inti taf li fil-ħajja kien jeżisti Hitler, bniedem li kien daqshekk kattiv u bniedem li qatel tant lot viva naf. Għatlu inti fejn taf, qatt intqajt miegħu. Li għalli mhux għax kitbu fuq u mhux storja. Għatlu storja kienet reali, ja naf li kien reali. Għatlu mela bl-istess mod, nista' ngħidlek li 2000 sena ilu kitbu fuq Ġesu Kristu li kien reali u għalinna jekk taraw lili, intom qed taraw il-missieri. Kitbu fuq Ġesu Kristu illi qatt ma ċaħat li huwa bina l-ħaj, anzi dejjem għalinna li jien it-triq, jien il-verità u jiena u l-ħajja u ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Għatlu temmen inti f'Ġesu Kristu f'dan il-klim li qal, beda jxenger rasu u għatlu siħbi għatlu hemm żewġ tip ta' boloħ, għalli għax intom brainwashed intom ta' River of Love, għatlu hemm żewġ tip ta' boloħ. Għatlu boloħ għax nemnu fi Kristu u boloħ għax wieħed ma jemminx u sfortunatament għandek konsegwenza qarsa. Għatlu issa għamel inti. U dak il-ħin hekk ġietni frasi il-ħsieb tal-mulej meta tkellem ma' ċerta personaġġ li forsi aħna familjari miegħu fil-kelma talla illi huwa Nikodemu. Min ġi l-sema b'Nikodemu. Nikodemu kif tafu intom, però ma jimpurtax jekk nirrepetu ftit fuqu għal benefiċċju ta' dali ħanitalmu lejla, kien persuna suppost talla. Għaliex, kif nafu? Il-kelma talla turina u s-saħ naraw l-istorja tiegħu li dan ir-raġel kien raġel illi kien studjus tal-kelma. Dan raġel kien persuna illi kien jagħmel dak kollu li suppost kellu jagħmel bħala raġel tajjeb u raġel talla, kien isum, kien iqattal ħin fil-kelma u xogħlu kien li kien immur fis-sinagoga bħal knisja ngħidilha ta' dan iż-żmien u jxandar u jgħallem il-kelma talla. Mela da, suppost kien raġel sew, mhux hekk iżjed minn hekk xi tkun sew. Imma ġara li meta Kristu 2000 sena ilu ġie fid-dinja, dan Nikodemu beda jisimgħu bħalma bdew jisimgħu l-oħrajn kollha. U beda jinnutaħ, beda jarah jagħmel is-sinjali, beda jarah jagħmel l-ġubijiet, beda jarah jagħmel il-mirakli, però qatt f'kantuniera. L-aħwa dan Nikodemu ma kienx jitħallat man-nies għax tinsiex u kien għalliem tal-kelma. Mela jekk suppost huwa għalliem tal-kelma, da ħajħossu jistħi li ħajmur quddiem in-nies biex jitgħallem xi ħaġa. Imma li kien jagħmel Nikodemu kien jisimgħu mill-bogħod, jixtar dak li qed jgħid il-mulej u qal jieħammur insaqsih xi domandi. Għaliex jekk min issem saqsih jiena min issem ħossni sodisfatt u nixtieqkom tmorru propju fl-istorja ta' Nikodemu illi insibuha hawnhekk għamilt il-marka tagħha. Hawnhekk fi Ġwanni 3. Però qabel ma mmorru Ġesu u Nikodemu, nixtieqkom tmorru ftit versi qabel meta jgħidlek hekk, Ġesu jaf il-kulħadd. Vers 24 ftit qabel Ġwanni 3 jgħid hekk. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom fin-nies, jiġifieri li kien jipritkalhom, għax hu kien jaf lil kulħadd. U ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess kien jaf xemm fil-bniedem. Kieku Kristu kellu jkun hawn illum, jaf eżatt xemm fil-qalb tagħna.
U dan Nikodemu, ħanaqralkom l-istorja tiegħu li għattilkom beda jisimgħu bil-mod il-mod, saqsih xi domandi. Għaliex rrid ikun jaf fil-ħajja tiegħu iżjed, iktar kemm tkun taf, iktar tkun trid tkun taf. U kapitlu 3, u se nibda naqra minn Ġwanni. Kien hemm fost il-Farizej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem, mela sissa Nikodemu għarfu lil Kristu bħala mgħallem. Mgħallem tfisser teacher. Jiġifieri huwa x'kien kapaċi jaqra l-kelma, ra li Ġesu kellu ċerta informazzjoni, kellu ċerta knowledge u għarfu bħala mgħallem. Sissa, taħsbuha biżżejjed jekk inħarsu lejn Ġesu naraħ bħala teacher? Taħsbu li huwa biżżejjed biex aħna insalvaw u morru l-ġenna? Mela ħanaraw, jekk qed tgħiduli le. Taf x'qed naraw li Nikodemu li kien raġel daqshekk bravu u intis fil-kelma għadu marfux. Għax qallu biss mgħallem. Taħsbu li Nikodemu bis-sewwa kollha li kien salvat? Min jaħseb li kien salvat? Ma kienx. Għax għarfu biss bħala mgħallem, mela lil dar raġel għall-istorja. Mhux biss irid jemmen li l-istorja kienet reali, bħalma nafu li l-istorja tal-Ġermaniżi kienet reali, bl-iskuża x'ngħidu noqogħdu naqraw għax dik storja, imma rridu naraw xi ħaġa iżjed. Ħankompli ftit. Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem, mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qiegħed tagħmel int, jekk ma jkunx Alla miegħu qallu. U Ġesu wieġbu. X'wieġbu Ġesu? Naħseb il-mod kif wieġbu Ġesu belħu. Għax jgħidlek kieku dan il-kliem qed jgħidu lil ħaddieħor u mhux lili. Nifhimha. Imma lili qed jgħid studjus tal-kelma. Hawnhekk Ġesu qallu tassew ngħidlek għax hija fil-qalb tal-bniedem li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Dak speċi ħaxokk. Dan Nikodemu ma femx x'irid jgħid Kristu. Għalfejn taħsbu li ma femx. Fil-fatt ir-risposta tiegħu kienet vera stupida u naħseb nafuha r-risposta tiegħu. Meta qallu Nikodemu tinkompli naqra, kif jista' wieħed jitwielet wara li jkun xjaħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu jitwielet? Ħanieqaf naqra sew. Kif tispjegaw l-aħwa li bniedem daqshekk bravu, bniedem daqshekk studjus tal-kelma, wieġbu bħalma jwieġeb it-tifel tiegħi ta' 8 snin lili meta nsaqsih xi domanda xjentifika. Kif tfissirha? Għax Nikodemu għalkemm kien studjus tal-kelma, nistgħu jkun min ikun fid-dinja anke fid-dinja, ma kellux l-arfin spiritwali. Ma rax l-affarijiet mill-lenti ta' Kristu, ra l-affarijiet mill-lenti ta' bniedem naturali, dak qasir u dak twil. U waqafem. Hija ħaġa tal-iskantament u għalhekk il-kelma llum semmejta l-erf spiritwali l-aħwa. U llum se nsaqsikom, għandkom elf spiritwali? Għax tafu kemm tafu computer, tafu kemm tafu affarijiet moderni, teknoloġija, jekk ma tafux dak li l-mulej Ġesu ipprova jallimna, iskom ma tafu xejn. U mhux biss ma tafu xejn, sfortunatament m'għandkom l-ebda garanzija tal-ġenna u aħna hawnhekk qegħdin biex ikollna garanzija. U naraw il-garanzija x'inhi. Mela Ġesu wieġbu lil dan Nikodemu li irrispondi daqshekk stupidu ħanajduha kif inhi earthly. Ġesu qallu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Dak li jitwielet mill-ġisem huwa ġisem. U dak li jitwielet mill-ispirtu huwa spirtu. U dak baqa' mbellaħ. Staġeb Nikodemu għal dak kif qed tkellimni. Għal kieku qiegħed ikellem lil midimba il-Marja Maddalena li xi prostituta, lil dak li kien fuq is-salib ħdeh il-ħallil. Kieku qed jitkellem minn xi ħadd li huwa seraq, għal da ma jafx ma' min qed jitkellem.
Nikodemu stess saqsa lilu nnifsu. U kif naf li saqsa lilu nnifsu? Għaliex Ġesu qed ikellmu b'dak il-mod. Għax hu staġeb bil-mod kif kienet ikellmu Ġesu. Krid jgħidlu sminti taf min jien. Taf li jiena nistudja l-kelma minn filgħodu sa filgħaxija u ħajti ħlif nagħllem il-kelma ma nagħmilix. Imma ara x'iktar għandna hawnhekk. La tistaġibx għallu Ġesu, għax Ġesu nduna l-istaġeb, mela vera bellaħ. Jekk jiena għatlek li jeħtiġilkom titwildu mill-ġdid, ir-riħ fejn irid jonfoħ tisma' ħossu. Nisimgħu ir-riħ, right? Imma ma tafx minn fejn hu ġej, imma hemm qiegħed. Hekk jiġri minn kull min jitwielet mill-Ispirtu. U jekk aħna mwildin mill-Ispirtu veru, imwildin mill-ġdid kif qallu Kristu li għandu jkun, allura hemmhekk għandna garanzja taġ-ġenna x'aħna nafu li l-emil tagħna m'għandux jaqsam mas-salvazzjoni. Imma uħut li jgħidulu l-mulej bħalma qallu Nikodemu, xi tfisser eżatt? It-twelid mill-ġdid. Kważi l-inna jajruna, xejduna intom tal-born again. U ħafna drabi ngħidulhom Alla ħares minn tiġi born again. Għax jekk ma tkunx imwieled mill-ġdid ma tistax tara wiċċ Alla. U l-mulej qed jispjeganna kif inkunu imwildin mill-ġdid. Il-mulej prova jurih lil dan Nikodemu li diment li mhuwiex se jiftaħ għajnejh spiritwali biex jara flilu bħala bin Alla l-ħaj u jissir sidu dak kollu li qed jagħmel bħalissa li kien tajjeb f'għajnejh kien iwasslu Alla bissi. Aħseb wara n-nies ta' triq. U forsi inti qed tistaqsi lil innifsi jien ma nagħmilx bħal Nikodemu li noqgħod minn filgħodu sa filgħaxija naqra l-kelma u nagħllem il-kelma tal-Alla, mela li kif se jarani l-mulej. Ejja ħanaraw ftit ieħor. Xtajt il-kelma. Hekk jiġri minn kull min jitwielet mill-Ispirtu. Imma kif qatt jista' jkun dan qallu Nikodemu, raġa' qallu. U Ġesu wieġbu. Inti mallem f'Iżrael. U dan ma tafux? Kristu stess ukoll qallu, int suppost li qed tgħallem u ma tafx dal-kliem li qed ngħidlek. Aħseb wara ħadd ieħor li ma jgħallem xejn. Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu qallu. Qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna, imma x-xhieda tagħna ma tilqaħiex. Jekk intom qallu ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnuni meta nitkellem fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Għalhekk għajnejna jridu jkunu miftuħa l-aħwa fuq affarijiet spiritwali? Għax jekk ma nkunux imwielda mill-ġdid ma nistgħu nifhmu xejn. Ftit ilu kont qiegħda għand persuna, mhux se nsemmi minni, u qalt li taf għalfejn ma naqrajiex il-Bibbja jien. Għattilha għalfejn, qalt għax ma nifhem xejn. U dak il-ħin għad bil-fors. Għax għadha mhix imwielda mill-ġdid. Bil-fors għax għajnejha mhux miftuħin spiritwali u qed tara l-affarijiet mill-lat naturali. U dik hija l-problema ta' ħafna mill-aħwa li ma jifhmu xejn mill-kelma u jaqtaw qalbhom. Ħankompli l-aħħar ftit. Hawnhekk qallu Ġesu. Qallu kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq ħwejjeġ tas-sema. Ħadd ma tela s-sema qallu ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mose rafa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun mirfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Mela hawnhekk qed itih il-ħint, Kristu biss huwa triq. U llum fl-ispirtu tiegħi darbtejn li kont qiegħda d-dar u għajnejja ġiet fuq skrittura. I am the way, I am the resurrection, u m'hemmx way oħra ħlifjien. Nidħol bil-qiegħda u naf li dawn l-iskritturi forsi narawhom spiss l-aħwa li qegħdin miktubin hawn. Imma l-ewwel skrittura li ġitni qudiem għajnejja hija dik li qiegħda qudiemek, Pastor. I am the way, the truth and the life. Wat il-mulej qed jagħtini konferma fl-ispirtu tiegħi. Biex inkellem fuq dawk li m'għandhomx relazzjoni personali u mhumiex imwielda fl-ispirtu. Li Kristu biss huwa it-triq u ħadd iżjed. U please qatt taħsbu
li lem il-tajjeb tagħna se jwassalna l-imkien, jew se jwassalna l-ximkien. U llum ħankellimkom xi ftit kemm nixtieq għandi ħin għax għadni fl-introduzzjoni tagħha. Illum nixtieq illi nkellimkom fuq l-objections jew kella l-stumbling block li ma twassalniex għall-ġenna. X'żomm il-bniedem milli jasal il-ġenna. Imma lissa provajt qed nipprova nibniha bil-mod il-mod fejn hawnhekk qed naraw il-Ġesu qed jgħidilna jien it-triq is-salvazzjoni u l-ħajja ta' dejjem. Vers 16 jgħid, għax Alla hekk ħabb il-bniedem li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem, għax Alla ma batx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. U min jemmen fih ma jkunx ikkundannat iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat għax m'emminx fl-isem tal-iben il-waħdini. Mela hawnhekk għandna l-aħwa. L-ewwel hint. U dan Nikodemu x'insema da diskors qatt joqgħod jaħseb, qatt joqgħod jirrifletti. U ninsab żgur li mar id-dar u qal kemm ma naf xejn. Dak ir-raġel huwa bin Alla. U dak ir-raġel kellimni li jien irid nibni relazzjoni miegħu personali għax permezz tiegħu biss it-triq mhux permezz ta' dak li qed nagħmel. U tant għandi konferma li għalkemm l-iskrittura ma tgħidlekx dat diskors li qed ngħidilkom jiena, tant għandi konferma li kienet jaħseb hekk u jitkellem hekk, li fil-fatt il-Bibja turina li Nikodemu kien l-unika qassiż kbir fi brackets, kbir għax m'hemm ħadd kbir li falla, illi baqa' jemmen sal-aħħar fi Kristu Ġesu u kien anka involut fil-burial ta' Kristu. Morru Ġwanni 19, John 19, verse 39. Verse 19, verse 39. Illi da wara li mulej difnuh, għanna unek miktub, min ġi fid-difna sa tinsewx li ma tantx kien hemm nies ma' Kristu, Ommu Marija, il-Maddalena, Ġwanni. Hawnhekk hawn miktub, isimgħu l-arfin li kellu Nikodemu wara li tkellem ma' Kristu għax kelma tal-mulej tagħmel differenza. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu bil-lejl. Qed tisimgħu għall-kelma, għaliex taħsbu li mar bil-lejl? Biex ma jinduna ħadd bih, għax dak li kien studjus tal-kelma jgħidlek jien ninkiser jekk immur insaqsi xi domandi u jgħidulek int mhux suppost taf kif ma taf xejn. Imma kien imur bil-lejl. U ġih miegħu, ġab miegħu taħlita ta' mor u sabbara jgħidula hawnhekk li kienu f'dak iż-żmien imdorrin iġibu meta jmut xi ħadd sewwa. Dawn it-tnejn ma kien hemmx Nikodemu biss, kien hemm ħadd ieħor ukoll, dawn it-tnejn ħadu il-ġisem ta' Ġesu u kebbew fil-faxex, għandna miktub hawnhekk u blażel fin kif kien dak iż-żmien u anka bil-fwejjaħ. Jiġifieri Nikodemu taħsbu li huwa salvat. Il-moment li jemmen fih bħala bin Alla l-ħaj u l-moment li b'mod sigrit ra il-passjoni ħarxa tiegħu u ra dak kollu li jagħmel għall-bniedem, għajnejh infetħu spiritwali għax kellmu Kristu u ma kienx bħal assisin l-oħra omja u li ovvjament anka qatluh bil-konfoffi tagħhom għax ma kienux jafu l-min qegħdin joqtlu. U baqa' miegħu sal-aħħar u anzi għen fid-difna tiegħu. U l-mulej hekk iridna l-aħwa. Il-mulej ridna bħal Nikodemu. Il-mulej ridna li aħna nsiru nafuh u meta nisimgħu il-kelma tiegħu ħajja li hu t-triq u l-verità u l-ħajja, insiru nafuh b'tali mod li at all cost nibqgħu miegħu anka sas-salib, anka meta jkun hemm il-persekuzzjoni, anka meta jgħidu fuqna, anka meta jweġġawna, anka meta jirriġettawna minħabba fismu. Għalhekk il-mulej jgħidilna għoddu kollox ferħ, meta intom tiġu persegwitati minħabba ismi għax tagħkom hija s-saltna tas-sema. Qed naraw il-garanzija li l-mulej titina fil-kelma tal-ġenna, sissa l-emil mu qed jidher imkien. Naturalment dak li nagħmlu se jirrifletti dak li qalilna l-mulej. Għax intom tafu bħali l-mulej qalilna ħobbu l-xulxin bħal ma ħabbejtkom jien.
Il-mulej ridna jkonna naturalment il-fidi fih dawk affarijiet żbieħ li ngħinu l-ħaddieħor affarijiet żbieħ, ma mhux dawk ħajsalvawna li jagħmel hu bil-grazzja tiegħu u nkunu ċerti. Kif naffiċċer dan? Intom bħali smajtu ħafna drabi, smajtu bil-ħallil it-tajjeb. Jgħidulek seraq il-ġenna wkoll kien ħallil u seraqa fl-aħħar minuta u veru. Għaliex salva da? Min jaf kemm seraq? Veru? Min jaf kemm seraq? Imma kif qed tgħiduli intom l-aħwa, il-mument li l-ħallil ieħor qallu ma tistħix int minn Alla sidek, dak biss kien il-mument li Kristu qallu il-lejla stess tkun fil-ġenna miegħi. Mamma mija kemm ħanin il-mulej. Ara kemm ma jara xidnu bit-tana ta'. Taħseb li ma rawmlux id-nubiet tiegħu dak li kien qiegħed fuq is-salib rom kollha. Għax Kristu jara kollox. Imma Kristu biss huwa interessat minn ħaġa waħda. Mhux interessat x'namlu. Dawk imbagħad jekk aħna nagħmlu sewwa jkollna l-premijiet tagħhom fil-ġenna. Għax il-mulej għalhekk miet biex jiftinna s-saltna. Imma tana prova 100% illi once li dak ir-raġel raħ u għarfu pala b'Alla l-ħaj u sidu salva mill-ewwel f'sekonda. Daqshekk hija sempliċi. U ħanatikom garanzija oħra kemm hija aktar sempliċi. Però importanti li ma narawx l-affarijiet mill-għajnejn il-bniedem. Semmur fi storja oħra. Dit darba xnej se nkellimkom fuq tnejn nies, waħda Nikodemu li għattilkom xi ħaġa diġà. U l-oħra fuq l-istorja ta' Zakkew. Morru fl-istorja ta' Zakkew, l-aħwa, għamilt il-marka tagħha wkoll. Hawnhekk. L-istorja ta' Zakkew, Ġesu Zakkew li hija Luqa 19. Morru hemmhekk, żewġ personaġġi biss nkellimkom għax naf li l-ħin huwa ħafna limitat. Però qabel ma tmorru hemmhekk sakemm tfittxu. Ħanajdilkom storja oħra żgħira, naf li intom tajduli li tieħdu pjaċir bl-istejjer li ngħidilkom. U wara kemm importanti li aħna nkunu informati sew fuq dak li jagħtina s-salvazzjoni u garanzija tal-ġenna. Tajdu li llum qed tkellimna isek kindergarten, qed tkellimna bażiku. Imma ħafna nies li għandhom bżonn jisimgħu il-bażiku, għax hawn ħafna nies li għadhom jaħsbu li billi jagħmlu affarijiet tajba huma se jaslu. U sfortunatament ikollhom ix-xokk ta' ħajjithom. Anke forsi min qed jisma'na, forsi qed jgħid x'inhu titwilet minn ġdid, dina qatt ma smajta. Anke noqtu persuna waħda tinsiex il-mulej ħalla 99 biex imur għal naġal mitlufa. Aħseb wara għal iktar persuni li ninsab żgur li l-Ispirtu tal-Alla qed jaħdem biex jidħol f'idnejn il-bniedem li qed jismani bħalissa. U vera gustajtu li t-tifel tiegħi għatlu pray for me before I preach. U t-tifel tiegħi il-kbir gustajtu b'mod esaġeratu għallu Lord bless my mommy and may she be a blessing to all those people who are hearing her. Għallu and may the fire of the Holy Spirit transform all those people so that they will get to know who you are, Lord Jesus. U xin talapek. Għatlu ħammur b'kuraġġ ta' sur, għatlu għax naf li l-mulej jisma it-talb ta' żżar. Illum xi ħadd semma li tfal fil-fatt Dorjen qalet u ġvera li għalinna rridu nsiru bħal tfal iż-żar biex nitlu fis-saltna. Dak hu s-suġġett illum sempliċi, l-erf spiritwali ta' kif ikonna garanzija li nitlu fis-saltna. Amen. Mela jammorru f'Zakkew. Naħseb wasaltu, kelli ngħidilkom din l-istorja żgħira. Insejta wkoll. Mela, darba kien hemm tifel. Daqs tiegħi kellu 8 snin. U mar isaqsi l-ommu kif twilet hu. Għax illum qed nitkellem fuq it-twelid, it-twelid mill-ġdid. U qalla kif twilit ma? Qaltlu ġabitek l-istork, dik li qisha speċi ta' papra hemm bil-tafu ġieli rajtu. Alla veru, qaltlu hija jiġiet, qaltlu ġabitek għandi. Alla rajt. Alla int kif ġejt ma? Qaltlu ġabit li l-istork. Qaltlu xejn, niżlet, qaltlu ġejtien, Antommi. Alla u n-nanna. Alla kif ġiet fid-dinja, kif twildet. Qaltlu kol ġabit l-istork ta' u kol, alla, kolla kemm aħna iva, qaltlu hekk twilidna, ġabitna hi. U dat tifel miskin kellu jagħmel assignment fuq it-twelid. U speċjalment it-twelid tal-familja tiegħu. U bada jikdbilha lit-teacher, u bada jgħidilha, teacher, Aziza teacher,
nixtieq ninformak li fuq dan is-suġġett ta' twelid, la jien, la ommi, u laqqas nanti, ma twelidna kif tkellimt inti, ma kien hemmx twelid normali għal 3 sekli, għax kollha kemm aħna twelidna u ġejna mill-istork. Taħseb għaddiet u t-teacher, meta qara l-istorja tiegħu quddiem il-klassi sħiħ għax kellu jitkellem fuq it-twelid, it-tfal kollha jitqu bih. U l-aħwa, taf x'ngħidilkom, meta aħna ma jkollniex l-arfien komplet ta' twelid mill-ġdid, min jitħaq bina? Min jitħaq bina? L-għadu, dak li jobodna, dak li jrid iħallina nibqgħu għawmjien u jħallina nibqgħu nazzu femilna illum mortent dak il-fqir taf li tajtu 5 euros, ħassejtek tajjeb u tajti jassal mulejtin il-premju u l-għadu jgħidlek ħallih jaffeċ, ħallih jibqa jemmen li jemilu l-salvaħ, basta ma jemminx fit triq l-unitak triq li huwa Ġesu Kristu għax hemmhekk ħajkonna l-gwaj. Qed tifhmu għaliex importanti di ta' twelid. L-aħwa it-twelid mill-ġdid nista' nikkomparaw ma' twelid naturali. Kif? It-twelid kif isir? Mhux se ngħidilkom mill-istork aħna ħadd minna ma ġie hekk. Meta jsir il-konċepiment bejn l-sperma u l-bajda tal-mara, isir l-ewwel twelid. Il-bniedem jiġi bniedem, konċepiment. Il-mara tagħmel 9 xhur, tistenna fistennija biex ikollha l-isbaħ aħbar ta' ħajjitha u tara il-wilt fida, proċess. Mela, it-twelid mill-ġdid, l-aħwa, nistgħu nikkomparaw bl-istess mod. Nikodemu, meta ntaqa' ma' Kristu, inkontru ħaj, sperma ntaqat mal-bajda, twilet mill-ġdid għax għaraf is-sens tal-ħajja. Mux li ngħixu f'did dinja u tispiċċa mix-xejn, imma fejn se mmorru id-dinja li ġejja għall-eternità. Ara fis-sens. Meta sar dak l-inkontru ħaj bejn Nikodemu u dan ir-raġel li aħna nafu kien binalla Ġesu Kristu, x'ġara? Bdiet titwilet u bdiet tarbija tikber fil-ġuf. Mela meta jkun hemm inkontru ħaj ma' Ġesu Kristu u l-Ispirtu Santu jammar fina, għalhekk hawn miktub hawnhekk fil-kelma minn ma jitwilidx bl-ilma u fl-Ispirtu ma jistax jaraw iċ-ċalla, għaliex dak huwa xogħol tal-Holy Spirit li inti it-tarbija tibda tikber. Aħna ma nagħmlu xejn biex tibda tikber tarbija, jiena kelli 2 titfal, ma għamilt xejn, stennejt biss. Kif kibret? Għax hemm Alla ħaj illi huwa l-kreatur u krea ħieli. Mela bl-istess mod meta aħna jkollna nkontru ħaj ma' Kristu, x'jiġri? Ikonna stennija, għalhekk jgħidilna mberkejn dawk kollha li qegħdin jistennew bis-sabar għall-miġja ta' Ġesu Kristu fid-dinja, ikonna stennija biex naraw il-weda li l-mulej għalinna li se jarġa' jiġi lura għall-poplu tiegħu u jkollna ferħ bħal meta l-om ikolla ferħ ta' tarbija u jkonna 2 tipi ta' ferħ l-aħwa. Ikonna il-ferħ naturali li l-mulej ipoġġi f'qalbna fil-moment li nitwildu mill-ġdid u l-Ispirtu tal-Alla jammar fina, għax l-Ispirtu tal-Alla huwa ferħ. U jkonna l-ferħ liħor ukoll. Meta aħna nobdu mill-mulej, meta jidinna morru xandru mad-dinja kollha, u meta nġibu għar persuna waħda għand Kristu, il-ferħ huwa tant kbir fis-sema x'lanġ li jiktbu li sem fi-ktib tal-ħajja, u l-ferħ tagħna jkun tant kbir b'sodisfazzjon tal-obbedjenza. Amen. Mela, ħammur għal Zakkew. Id-disa diġà. Ħammur għal Zakkew. Ġesu u Zakkew. Għaliex għażiltilkom dawn iż-żewġ persuni, Nikodemu u Zakkew. Tajdu li x'għandhom x'jaqsmu. Jiena llum ġibtilkom żewġ estremi ta' persuni. Ġibtilkom in-Nikodemu li kien pajis, dejjem jitlob l-Alla u jaqra l-kelma u raġel studjus. U ħanġibilkom issa l-Zakkew kif trattaħ il-mulej, sewa, li kien bniedem ħallil mill-gbar. Fejn naf li huwa ħallil? Għaliex Zakkew kien tax collector, dak li jġbor it-taxxa. Issa Zakkew kien ludi, qed nitkellmu fuq il-kultura ludija l-aħwa, right? U dak iż-żmien, in-nies li kienu jiġbru t-taxxa, il-flus li jiġbru mingħand il-lut kienu jtuhom ir-Rumani.
U wara li kunu ituhom ir-Rumani, jiġifieri n-nies kienu jħossuhom li huma stess it-tax collector li uludi bħalhom qed jitradihom għax qed joħdilhom flushom u qed jagħtuhom il-ladu tagħhom li kienu Rumani. X'kienu imdorrin jagħmlu dawn li jiġbru t-taxxa? Jaġbru ħafna flus milli jtuhom il-lut stess, sħabhom se, u jitfawhom fil-but. Allura daw in-nies li kienu jiġbru t-taxxa huma rinomati li kienu sinjuri ħafna u li kienu ħalliela mill-kbar. Issa l-kelma Alla tgħidilna li l-ebda ħallil ma jista' jara wiċċ Alla. Allura x'ġara? Kif trattah il-Zakkew? Naraw malaj l-istorja tiegħu u naraw id-differenza ma' Nikodemu li kien raġel suppost Alla, però xorta ma kienx imwieled mill-ġdid, għal mulej Nikodemu u Zakkew. Xorta. Possibbli? Iva, xorta. Għax jekk ma tkunx imwieled mill-ġdid tkun ħallil u tkun toqgħod taqra l-kelma minn filgħodu sa filgħaxija, ma se tagħmlu differenza għal mulej, ara daqsxejn ta'. Mela Ġesu u Zakkew. Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani sewwa u kien għani. Issa nafu għaliex kien għani, kien sinjur għax kien ħallil. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu għax sema bih, right? Imma ma setax minħabba l-folla għax kien raġel qasir, kellu mir-razza tiegħi da m'hemmx tagħmel. Għalhekk mar jiġri nalbes it-takkuna u mar fuq is-siġra raħx ġej. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ. Għax minn dak in-naħa kien se jgħaddi Ġesu. Kif wasal hemm, ħares il fuq il-mulej u qallu Zakkew. Mela kien jafu il-mulej, il-kulħadd jaf ix-xar li għandna fuq rasna, jaf isimna he calls us by name. Zakkew qallu Isa inżel minn hemm. Għaliex ħajinżel minn hemm? Għax illum stess jeħtieġlek jien noqgħod għandek. Ovvjament feraħ u jgħidlek għandi ġej. Imma in-nies ma ferħux ta' għax in-nies tant gergru ismaħħa l-blockage għal xiex wieħed ma jmurx il-ġenna. Tgħidli mela issa jidħol l-emil, ta' żgur li jidħol l-emil. Għax jekk inti temmen fi Kristu imma mbagħad taġixxi kontra dak li l-kelma tgħidlek ukoll għandek blockage biex inti tara wiċċ Alla? Qed tifhmuni? Għaliex gergru n-nies? Gergru għax kienu jafu kemm kien ħallel. U jgħidulek da bnidem tal-Alla Ġesu kieku kien veru jaf dak minnu. Żgur ma kienx jgħidlu ħammur għandu, kien imur ċaħat li u twajjeb mhux għandha l-ħallel, isma'wa kemm gergru n-nies. Mela Zakkew feraħ. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq qallu Zakkew Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġlek noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħ laqgħu għandu. In-nies isma'wa meta rawh il-kol bdew iggembmu ġifieri gergru bejnietom u jgħidu li għand wieħed mid-nebda sajmar jistrieħ kemm il-darba smajnihom l-aħwan dal-affarijiet aħna anke fil-Knisja. Il-dak Marjejn, dak jaf x'inhu, dak drogat ta'. Dak taf x'inhu, dak taf min jommu, dak taf minnu missieru, il-daw kienu l-Knisja mela ma jafux ta' min huma. Nagħmlu hekk jew ma nagħmlux hekk, kulħadd jara x'jagħmel, dawn huma blokkiġi sassaltna. Għax il-mulej ma jarax l-affarijiet kif narawhom aħna. U jara l-qalb, qalb ta' bniedem ħallel, iwa, araw. Għaliex Zakkew wieqaf għall il-mulej. Ara mulej, xinarfu bħala s-sitt tiegħu. Nofs ġidi, se nagħtih il-foqra. U jekk jien qarraq xi ħadd inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Mela hawnhekk qed naraw li Zakkew xinarfu minn kien Ġesu Kristu iddeċida li jagħmlu sidu. Għalhekk it-twelid mill-ġdid, you have to be born again. Temmen fi Kristu bħala bin Alla l-ħaj għax huwa l-unika triq. Imma mbagħad trid tagħmlu s-sit tiegħek. Tarbil ħajtek. Tara x'inti tagħmel. U jekk inti taf li kont ħallel, tmur trott il-flus kif għamel da lil kull min ħadilhom. Kellu ndiema pura. U l-mulej dak li jrid minn għandna llum l-aħwa. Li mhux biss nemnu fih u nafu li hu biss it-triq u mhux għamilna, il-fokus mhux aħna, imma li nagħmlu ħsidna u nroddu kull ħaġa lura li għamilna ħażin. Għalhekk it-triq hija dejqa għax min se jmuru jagħti lura ġidu. Min se jagħti ġidu kollu? Ara x'għamel dan Zakkew għax għarfu bħala sidu lil mulej. Ara mulej,
nofs ġidi se nagħtih lill-foqra. U jekk jien qarraqt xi ħadd, inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, f'din id-dar illum x'daħal? Daħlet is-salvazzjoni. Mela taħ is-salvazzjoni l-mulej minħabba li ra qalbu. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram, bin il-ħallil, bin Abram, għax bin il-bniedem ġi ifittex u jisalva il-mitluf. Bħala konklużjoni l-aħwa ngħidilkom hekk. Bdejt dal-aħħar nixtar u nifli il-ktieb ta' Ġagbu. U se nagħtikom 4 punti biss għax m'għandix iċ-ċans li noqgħod nidħol fid-dettalji ta' dak li għamilt. Imma se nagħtikom ftit ta' hints biex ma jkunniex dawk il-blockages li jżommuna milli naraw iċ-ċalla għax wara kollox għalhekk qegħdin hawn. Għax kollha kemm aħna rridu nisimgħu il-kelma u rridu nsalvaw. Inkellet nitilfu żmien, right? Fil-ktieb ta' Ġagbu li huwa ktieb żgħir, imma huwa ktieb bellezza jagħtik summary ta' kollox. Ngħidlu jiena, ikellimna fuq dawn li ħanajdilkom malajr. All right? Ġagbu 3. Ġagbu 3 ikellimna li aħna bħala Kristjani jekk arafna l-Ġesu bħala bin Alla u rridu npoġġu sidna, irridu qed ngħid l-ewwel waħda jien għax jien m'iniex eċċezzjoni, inrażnu il-sienna. Fil-ktieb ta' Ġagbu l-sien da, missendum ħafna ftit minuti, huwa mqabbel bħala tmun ta' vapur, l-steering tal-vapur, li tmexxih fejn trid int. Huwa wkoll imqabbel bħala il-ġiem bħal iż-żiemel. Dak li poġġulu l-żiemel biex u dejjem imur fid-direzzjoni li jrid is-sit. Fil-ktieb ta' Ġagbu l-sien huwa bħal nar li qabbad foresta. Għalhekk jgħidilna vers 8:3 ġifieri, il-kapitlu 3. Ħadd m'għandu l-ħila jimmansa l-sien. U vers 2 jgħidlek ukoll, aħna wkoll niżbaljaw. Allura noqogħdu attenti għall-sinna lek qed nafżakom, okay? U ta' sikwiet. U jekk xi ħadd ma jiżbaljax f'dak li jgħid dan ikun perfett. Imma tjafżanak Ġagbu biex il-sinna nużawh tajjeb ħalli ma jmurx jinħaraq fl-abbissi tal-infern. U f'Ġagbu 5 vers 9 jgħidilna, tgergrux kontra xulxin kif għamlu daw meta raw il-Zakkew u kif nagħmlu aħna meta ngħidu kontra xulxin. Ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Fil-fatt Ġagbu jkellimna fuq id-differenza bejn l-erf tal-art u l-erf tas-sema. Li hu dak li qed inkellimkom fuq illum li huwa l-erf spiritwali. Għalilkom f'vers 13 qed jgħidilna, Ġagbu 5, hemm xi ħadd għaref u għaqli foskom. Insib il xi ħadd mela ħajuri fl-inġiba tajba tiegħu hemm ilu biħlewa l-aqlija. Mela l-mulet jafżana u qed jgħidilna, tħallux l-sin imexxikom fid-direzzjoni tal-ħażen, tajdux kontra xulxin, tiġġudikaw xulxin u hekk jgħidilna jekk tridu vera tkunu għorrif, kunu żgur li l-imġiba tagħkom tkun imġiba ħelwa, imġiba tajba, kif il-mulej iridna li konna ma' xulxin u ma niġġudikawx. U fl-aħħar punt, se ngħidilkom xi ħaġa żgħira fuq il-fidi. Dal-aħħar smajna ħafna fuq il-fidi. U min kien qal jien tant għandi fidi laqqas il-maskra ma nilbes. U min qal jien għandi fidi iżjed mill-ġar għax dak jibża. U min għandi fidi iżjed mill-minħuti għax dak baqgħu ġewwa. Da kollu paroli vojt. Skużawni qed ngħidilkom għax il-kelma talla turina li hu paroli vojt. Ara xtajt il-kelma talla minn Ġagbu 2 vers 14. Fidi u opri ma qallekx fidi biss. Ħanaqra Ġagbu mhux Marjella titkellem. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurix fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' salvak din il-fidi. Vers 17 jgħidlek il-fidi jekk tkun waħedha u ma jkollix l-emil ta' mħabba tkun mejta fiha nnifisha. Mela llum l-aħwa qiegħda hawnhekk biex b'mod boldly lil mulej poġġili f'qalbi ngħidilkom. Huwa importanti ħafna li konna l-fidi għax mingħajr fidi fi Kristu ma nistgħux insalvaw.
Pero mhux dik il-fidi li l-bniedem jaħseb li jrid ikollu issalvak, għax il-mulej qallek jekk ikollok dik it-tip ta' fidi mingħajr m'għandek l-emil ta' imħabba, inti mejjed. Mela salvat jew le, m'intix salvat. U llum qed nitkellmu fuq il-garanzija tas-salvazzjoni. Il-fidi f'ġagbu aħwa hija kombinata mal-erf. Għalhekk qed inkellimkom fuq l-erf spiritwali u taf x'inhu l-erf spiritwali skont ġagbu wieħed aqrah kollu il-ktib ta' ġagbu. L-erf spiritwali taf minn fejn jiġi mis-sabar. My goodness. Li inti tistenna il-wedit smajna wkoll fuq il-paċenzja dal-aħħar. Hawnhekk jgħidilna ġagbu wieħed fit-tieni vers. Ħuti. Għoddu kollox b'ferħ, meta tħabtu wiċċkom ma' kull xorta ta' tiġrib, għax għandkom tkunu tafu li t-tiġrib ta'kom tal-fidi. Inissa l-sabar. U vers 4 jgħidlek, ħallu l-sabar u l-paċenzja ġifieri, ikolla l-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti kif inhu Kristu perfett. Umbat ma' sabar ġagbu f'5, vera tnajdilkom skimming through, isni qed nagħmel photocopy, idaħlinna t-talb. Għalix jgħidilna, ħuti, stabru sa ma jasal il-mulej. Ara l-bidwi, joqgħod b'sabar, bħal meta l-mara toqgħod bis-sabar tistenna 9 xhur biex tara t-tarbija. Mela mhux mill-ewwel bil-fors, ħuti stabru sa ma jasal il-mulej. Ara l-bidwi, joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott ta' żiż tal-art sa ma jieħu x-xita bikrija u jmoħra. Stabru intom ukoll qed jgħidilna l-mulej. Għawwu qalbkom għax il-miġja tal-mulej hija fil-qrib. U l-aħħar kelma li propju il-ktib ta' ġagbu jatina ħassejt li għandi nagħmilha highlighted u nispiċċa biha. L-aħħar kelma ta' ġagbu, ifluħ ġagbu, jekk taqraw lilu biss, aqrawha kollha l-kelma, imma jekk taqraw lilu biss u tixtarruha u tidħlu fiha, ħajjitkom tinbidel. Għax il-mulej kif tafu intom u għattilkom l-aħħar darba, fejn hemm verament il-bidla fil-qalb għall-mulej, hemm it-trasformazzjoni. U l-mulej ridna nkunu mwildin mill-ġdejt. Jiġifieri mhux biss li nemnu fih, imma li r-relazzjoni li konna miegħu personali għax smajna leħnu permezz tal-Ispirtu Santu jbiddilna, jitrasformana. Bħal meta dak il-konċepiment li tenqabad l-isperma mal-bajda issir tarbija u tibda tikber. Ejja nikbru l-aħwa u ma nibqgħux iżjed konċepiment u ma nibqgħux iżjed babies. U l-kelma ta' ġagbu ispirata minn il-mulej fl-aħħar kelma tgħidilna, ħuti. Jekk xi ħadd minnkom jitbiet mis-sewwa għax dawn l-affarijiet jiġru. U xi ħadd ieħor iġibu lura. Dan għandu jkun jaf li min iressaq lura mit-triq il-ħażina, il-xi midneb, jeħles ruħu mill-mewt u jostor kotra ta' dnubiet. Mela l-aħwa, minflok niffukaw fuq impaxbċu fil-kliem vojt, fuq anka ħutna stess, minflok niffukaw fuq il-ġudizzju, minflok nużaw dan l-sin bħala tmun biex imur fid-direzzjoni il-ħażina minflok it-tajba. Ejja niffukaw fuq dak li għalinna l-mulej. Li nkunu mwildin miġdin aħna, ħajkonna serħan ta' salvazzjoni aħna. Ma natux kas dak li namlu aħna ħlif nikkoreġu l-emil ħażin, natu kas biss il-Kristu li huwa triq u namlu li qed jgħidilna l-mulej Ġesu illi inxandru l-Evanġelu biex nobdu lilu ħalli nġibu ruħ waħda mqar lejn il-mulej aħseb wara jekk iġġib ħafna iżjed x'ferħ ikollok u x'sodisfazzjoni l-mulej kollu bik. Amen. Alleluja. U llum se nistieden il-laħwa illi anka huma ġodda llum once li propju kienet il-kelma l-jom li hija twelit mill-ġdid. Hawnhekk hawn xi nies li huma ġodda u jimporta Ruth, please nista' ngħidilhom illi llum ħoss sodisfazzjon ta' ferħ kbir għaliex meta kont żgħira kelli 8 snin daqs it-tifel tiegħi. Jiena kont nilab mal-ikbar ħabiba tiegħi, konna niżżersqu f'kull imkien, konna nieħdu pjaċir fl-imkien nilagħbu. U l-mulej tani grazzja li llum il-ġurnata narġgħu nintaqgħu u nitkellmu. U llum laqat l-istedina tal-mulej Ġesu qiegħda magħna. Ruth. Unħosni verament kuntenta ta' dak li l-mulej jagħmel fil-ħajja tagħna. U għalhekk hekk nixtieq ngħid il-ġodda għaw xi ħadd ieħor ġdid apparti Ruth hawnhekk
forsi tistgħu turuni, naf li kien hemm xi wħud li diġà telqu kienu ġodda li ħabba l-ħin naħseb jiena, però l-kelma Alla tgħidilna li jekk impoġġu l-Ġesu bħala s-sit tagħna u nemmnu fih u ngħiduha verament minn qalbna din it-talba inkunu imwildin mill-ġdid. U għalhekk nistidinkom kollha illi iġġeddu dan it-twelid mill-ġdid l-aħwa. Għax kollha kemm aħna għandna x'inġeddu, kollha kemm aħna għandna x'ninbidlu. U għalhekk illum se nagħmilha naqra differenti din it-talba, però se nagħmilha ġenerali, mhux biss għall-ġodda imma għalina kollha, għax m'hemm ġdid u qdim fl-ispiritwal, kollha fl-istess livell, spiritwali għal-mulej, basta nemmnu fih, nagħmilha naqra differenti. U nitlobkom hekk li tqumu bil-wifqa kollha kemm intom biex ma npoġġi l-ħadd on the spot. U tajduha vera mill-qalb tagħkom din it-talba li se ngħid issa. Isa qed tajduha l-ewwel darba. Ħalli l-mulej jkun vera kuntent bina għaliex permezz hekk naraw it-tjubija tal-mulej, the goodness of God's grace. U wara li nispiċċa talba l-aħwa nitlobkom biex tagħmlu li dik id-diska li ma stajx nagħmel fil-bidu anke ħabba l-ħin, the goodness of God's grace, jekk jista' jkun forsi tkunu tistgħu turwieli wkoll. U in the meantime nixtieq insellem il-YouTube viewers, grazzi tal-paċenzja li ħadtu s-sabar li tisimgħu il-kelma Alla ħajja għalik u aħna narġgħu nintaqgħu id-darba li ġejja u nkunu żguri li nitwildu mill-ġdid permezz li intom tajdu miegħi l-istess talba tas-salvazzjoni li se ngħid ma' dawn l-aħwa hawnhekk li qegħdin qudiemi. U għajdu miegħi. Jekk intom tixtiequ jkollkom garanzija tas-salvazzjoni u hekk il-mulej jgħidilkom illum jien ġejt għandek u daħlet is-salvazzjoni għandek palma qal Zakkew. Mulej Ġesu, nisma'kom għax il-mulej jgħidilna rridu jkollna xhieda quddiem l-aħwa. Mulej Ġesu, jiena nemmen fik bħala bin Alla l-ħaj u naf li int l-unika triq tas-salvazzjoni tiegħi. Grazzi tal-passjoni ħarxa tiegħek li int għamilta lija personali biex tiftaħ li l-bib tal-ġenna. Grazzi tal-ħnina kbira tiegħek li inti tħares lejja blenti ta' mħabba minkejja mili taċċettani kif jien, niġi għandek kif jien u inti qatt ma tirrifjuta lil min jiġi għandek. Għalhekk nirringrazzjak li inti qed tilqani fi ħdanek u millum il-qoddim niddeċiedi li npoġġik is-sit tiegħi fejn inbiddel emili jekk l-emul tiegħi mhuwiex skont il-kelma tiegħek. Tin il-grazzja ta' trasformazzjoni ħajja fil-ħajja tiegħi u tin il-grazzja speċjali biex inkun nista' naħfer lil dawk kollha li weġġawni bħalma ħfirt int fuq is-salib meta tilhom aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Mulej Ġesu, tin il-grazzja li nrazza l-insieni, tin il-grazzja li nuża l-sieni biss min issa l-qudiem biex inkabbar u nibni lill-aħwa u mhux għad-distruzzjoni tal-aħwa. Tin il-grazzja li nużah bħala tmun fid-direzzjoni tal-ħajja. Tin il-grazzja Mulej Ġesu tas-sabar u l-paċenzja li għajnuni biex inkun bħalek. U tin il-grazzja Mulej li mal-fidi tiegħi fik inżid l-imħabba għax mill-inġiba tiegħi inti tkun taf jien minix veru tiegħek jew le. U da kollu biex namlu irrid bil-fors il-grazzja tiegħek. Għax waħdi ma namlux imma permezz tal-Ispiritu tiegħek li jgħix ġo fija kif tajt il-kelma nista' namlu u l-glorja kollha ma joħodha ħadd l-ebda bniedem imma toħodha biss int. F'isem Ġesu Kristu nitlob dan. Amen. Alleluja. Insellmilkom u nitlobkom tisimgħu